Hawnhekk qegħdin fil-Cannabis College ta' Amsterdam. Interessanti, din hija organizzazzjoni, non-profit organization ma tagħmilx profit, illi propju tagħti informazzjoni dwar il-marijuana u ma jagħtu informazzjoni bl-iktar mod oġġettiv. Isfel fil-fatt fejn iżdin se naraw propju ġinien, hekk sejħulu ġinien, fejn ikabberu u jtellaw il-marijuana. Ħaniżlu isfel. Dan ġnien organiku, jiġifieri ma nużawx pestiċidi. Huwa mkabbar bl-istess mod li titkabbar il-mediċina. If you smoke this marijuana, you will harm yourself, no? This one. Smoking is bad for you. It-tipjib huwa dejjem ħażin, imma t-tipjib ta' marijuana organika huwa aħjar milli tpejjeb kimiċi u pestiċidi. Aħna qatt ma nħeġġu t-tipjib, imma nissuġġerixxu li jintuża il-vaporizer. Jiġifieri minflok taħraqa tivvaporizza. Method of non-burning it, but melt and evaporate of the THC. Yeah, if you smoke. Jekk tpejjeb marijuana bil-pestiċidi u kimiċi tħossok ħażin u tħallilek toma ħażina li ġġelek tisol. Forsi il-marijuana tista' tkun ta' ħsara, iżda iktar jagħmel ħsara li impjeb it-tabak u m'iniex sod biżżejjed biex nieqaf. U wkoll ta' ħsara li nixrob l-alkoħol meta rrid, jew li l-ikel li niekol ikollu l-kimiċi. Forsi ftit ta' ħsara vera tagħmel, iżda inqas ta' ħsara mill-affarijiet oħra li tista' takkwista legalment, pereżempju il-painkillers. Dawk bihom imutu mal 10,000 fis-sena. Anke mediċina li jagħtu t-tobba taf tagħmel ħażin. Ovvjament, din mhix xi ħaġa tajba iżda hija aċċettata. This is of course not good, but accepted. For medicine they use it. Il-marijuana pereżempju jużawha wkoll bħala mediċina. Mhux kulħadd jista' jaqbad jagħmel użu tagħha kif irid, imma dawk biss li vera għandhom bżonna. Kif it-tabib jordnalek il-pilloli, jista' jtik ukoll il-marijuana. Jiddependi mill-każ hu. One patient is better for the cannabis. I'd rather have my kids smoke. Nippreferi pereżempju li t-tifel tiegħi ipejjeb joint u jkun kuntent ma' ħbibu milli jixrob l-alkoħol u jmur jiġġieled. That already. It's just you have to teach your kid. Titgħallem li tfal li kull ħaġa li tagħmel għandha l-konsegwenza u taf tkun ħażina. It's a reaction which can be bad for you.